Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Qed naħseb fi staġun. Tridu taqtaw x'inhu? Itajt? Qed naħseb fl-istaġun tal-ħarifa. Il-ħarifa tiġi wara l-istaġun sħun tas-sajf u tibda tippreparana għall-istaġun tax-xitwa. Ara. Peter Ross. Il-Peter Ross huwa sfur żgħir b'sidru ħamrani li jiġi jżurna propju fl-istaġun tal-ħarifa. Tafu meta tibda l-ħarifa? Il-ħarifa tibda fix-xahar ta' Settembru. Tridux infittxu x-xahar ta' Settembru fil-kalendarju flimkien. Tlaqna. Jannar, Frar, Marzu, April, Mejju, Ġunju, Lulju, Awwissu, Settembru. Emmu id-9 xahar tas-sena. Ejja nilagħbu logħba. Zizi se tafas din il-buttuna u se turina żewġ staġuni differenti. Jien u int irridu naqtaw liema staġun qed turina Zizi. Qafas il-buttuna Zizi jekk jogħġbok. Ara, dan jidher li hu staġun xemxi, b'temp sabiħ u l-madwar mimli fjuri u friefet. Liema staġun taħsbu li hu dan? Ekku, ir-rebbija. Fir-rebbija ikonna temp sabiħ ħafna u joħorġu ħafna fjuri sbieħ u friefet ma' kullimkien. Dan faċli, qed naraw il-bajja, bil-kastell tar-ramel, il-baħar u temp sabiħ. Liema staġun taħsbu li hu dan? Sewwa ħsibtu, din l-istampa hija dwar l-istaġun tas-sajf. Fis-sajf il-koll immorru l-baħar tetu jaqbis u tajġ kemm jiftaħar xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fil-ħarifa jmorru passiġġata ħlif meta tagħmel ġmal tempata xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fix-xitwa fil-għodu jħossu l-part ma l-iskola ma jridux jaslu tard. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fir-rebbija jkun sabiħ razzett, Zizu sħaba jmorru sal-busket. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.